Għalkemm ninsabu biss 4 ġimgħat bogħod mill-ftuħ tal-iskejjel f'pajjiżna, il-Gvern għadu bla pjan dwar is-settur tal-edukazzjoni u l-bidu tas-sena akkademika. Kemm il-ġenituri kif ukoll in-nanniet ta' tfal jinsabu mħasba dwar in-nuqqas ta' azzjoni min-naħa tal-Gvern, tant li bħalissa qed jinħass il-bżonn li l-istudenti, il-ġenituri u l-edukaturi jkunu jafu x'se jiġri fi ftit tal-ġimgħat oħra. Net News taqsal lin-nies jekk għandhom xħiel dwar x'se jiġri mal-ftuħ tal-iskejjel, iżda ma' kull min tkellimna kulħadd wieġeb fin-negattiv. Għadhom għadin diskutu, ma nafx għadni. Ma nafx, kull ma naf li kelli laqa ma tal-iskola x'għandi tifel ħajja laqtrija, il-pitada u jidħel l-iskola, ma qalonnix li mhux se jiftaħ jew hekk. Xejn ma qalulhom ta' fejn naf jien. Għadhom ma jafux jekk hux ħajkunu ħas-sena l-oħra ġimgħa ġewwa u ġimgħa barra, speċi għadhom ma jafux. Għadhom le. Xej. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret din il-ġimgħa, il-Partit Nazzjonalista ssaħaq dwar il-ħtieġa ta' pjan li jserraħ l-imħuħ ta' kulħadd illum qabel għada. F'din il-konferenza semmew diversi sfidi li qed jaffaċċjaw l-istudenti u l-ġenituri kawża tal-bidliet li ġabet magħha l-COVID-19 u l-Partit Nazzjonalista ssaħaq li ma nistgħux inħallu n-nuqqas ta' pjanar ikompli jżid mal-pressjonijiet li diġà jeżistu fuq studenti, ġenituri u edukaturi. Il-Partit Nazzjonalista sostna li l-edukazzjoni hija l-bażi li fuqha tinbena s-soċjetà u nsista dwar il-ħtieġa ta' konsultazzjoni u dialogu ma' kull min għandu x'jaqsam f'dan il-qasam u mhux ikun hemm deċiżjonijiet meħuda direttament mill-Gvern mingħajr konsultazzjoni ma' dawk li jaħdmu fis-settur edukattiv għaliex fl-aħħar mill-aħħar dawk li jbagħtu min nuqqas ta' konsultazzjoni u ppjanar ikunu l-istudenti jinfushom.